meta ġejna f'deċiżjoni li nażlu bej li ninjettaw 25 miljun fl-ekonomija ta' pajjiżna li kienu ġejjin mill-mass events jew li nħarsu s-saħħa, xtaqna li ġibna l-25 miljun biex fost oħrajn biex ninvestuhom fil-faċilitajiet tas-saħħa. Però ħadna deċiżjoni li nikkanċellaw l-events tal-massa priorità tibqa' s-saħħa tal-poplu Malti qed nagħmlu medja ta' 3 darbiet aktar mill-medja Ewropea ta' testijiet. Dak huwa appunt li forsi jekk iktar ma tagħmel testijiet, iktar se jkollok każijiet li jinstabu pożittivi. Nistgħu nieħdu stajna ħadna pożizzjoni, żgur ma ħnissa nagħmluha. Illi ngħidu ħannaqsu n-rata ta' testijiet, jew nħalluha kif inhi. Ħalli ma jkollniex ħafna pożittiv. Aħna bil-kontra żidna n-numru ta' testijiet spjega ħad-deputat Prim Ministru se nkomplu nżidu ir-rata ta' testijiet, in-numru ta' testijiet li jsiru kuljum u nikkunsidraw miżuri oħrajn ukoll bħala testing biex dejjem inkomplu ntejbu f'dan il-qasam ħajkollna dejjem sitampa reali. L-importanti xorta nibqa' naċċenna huwa li każijiet li għandna f'pajjiżna għal raġuni jew oħra huma ta' sintomi ħfief ħafna. Dik hija realtà. Il-kwistjoni tal-ħlas tal-arretrati, tal-paga, dik hija kwistjoni li tad-direzzjoni biex tiġi aġġustata mill-ewwel li jkun hemm il-PPE kollu li huwa meħtieġ li jkun disponibbli, dik hija xi ħaġa li ġejt aċċertati li hemm PPE li huwa available fil-fatt il-biża' kienet tan-nurses u tat-tobba li jispiċċaw il-gowns li hemm preżentement u jkollhom jilbsu gowns li jagħmlu iktar sħana. Mhuwiex il-każ hemm biżżejjed gowns kif minn dawk ta' tip li qegħdin jużaw illum. Żgur dawn il-persuni il-frontliners kollha jixraq ilhom l-aqwa rikonoxximent tal-ħidma dedikata li qegħdin jagħmlu riżorsi kollha se jibqgħu disponibbli kif dejjem kienu. Fl-intendenza tas-saħħa pubblika, Professur Xarmin Gawċi se tkun qed tagħmel il-protokolls li huma meħtieġa sabiex wieħed jista' jkollu tagħlim illi huwa safe f'ambjent illi huwa wieħed safe, però l-importanza kruċjali li ma ntelfux l-iżvilupp edukattiv ta' tfal tagħna. Ġin kellha jkollna sitwazzjoni fejn ma jkollniex il-pandemija imma jkollna sitwazzjoni fejn jkollna katastrofi fl-iżvilupp edukattiv.